Il-fera medjatika tal-establishment nazzjonalista Shift News ivvintat allegazzjonijiet folots fil-konfront tas-servizz pubbliku u segretarju permanenti ewlieni Tony Sultana. Permezz ta' kitba tal-ex ġurnalista Times Ivan Camilleri intefa' del malizzjuż fuq il-kap taċ-ċivil fejn ingħad li qed jinjora prattiċi stabbiliti tar-reklutaġġ f'tentattiv biex jixtri l-voti. Dan ma jistax ikun aktar il-bot mill-verità meta ftit tas-sigħat wara li l-Prim Ministru Roberta Bella xogħli għall-Parlament u ħabbar id-data tal-elezzjoni, kien Tony Sultana nnifsu li kif inhi l-prattika fiċ-ċivil kull darba f'ċirkostanzi simili li bagħti ċirkolari lill-amministrazzjonijiet kollha tas-servizz pubbliku biex jinforza r-regolament dwar l-ingaġġi ta' ħaddiema ġodda. Fiċ-ċirkolari li ntbagħtet it-tlieta 28 ta' April, kważi ġimagħtejn qabel l-artiklu ta' Shift News, Sultana ddikjara li b'mod immedjat ma jistgħux jibdew proċessi ġodda ta' reklutaġġ, appuntamenti u promozzjonijiet jew tibdil ieħor li jwassal għal tibdil fil-kondizzjonijiet tal-ħaddiema pubbliċi. Fiha qal ukoll li din id-direttiva interna tapplika għall-amministrazzjoni pubblika kollha u mhux biss dawk tas-servizz pubbliku, iżda wkoll l-entitajiet kollha governattivi. Il-ħarsin ta' din id-direttiva qed issir fl-interess ta' amministrazzjoni tajba. Minkejja d-direttiva ċara mill-aħħar ta' April, Shift News iddikjara li skont sorsi li ma semmix tali direttivi baqgħu ma ddaħlux, avolja l-email li qed nuru hawn turi li din mhux il-verità.